jina għaldin il-parti li konna ma Dr. Ġona Dalija nkun ansjuża għalli dejjem nitgħallem u nemmelli m'iniex waħdi nismagħhom dan l-affarijiet għaliex Dr. Dalija għandha mod verament komdu kif tispjega mod kif aħna dawn l-affarijiet li normalment narawhom fuq xi televiżjoni barranija. Hemm ħafna programmi fuq il-cosmetic surgery u jishom xi ħaġa li nara jina jisal dal-bot, għalina għada miex daqsek aċċessibli daqs barra minn Malta, għalmenu barra minn Malta. Ħafna nies għandhom dil-impressjoni, vera, jisa xaġa ta' Hollywood, jew xaħġa incredibilment expensive, jew xaġa tal-biza. Jew xaħġa. Le, għas xejn. Pero edha titħol iktar edha s-sir iktar komuni. Ara, kull persuna li tagħmel dan it-tip ta' treatment, x-xarta wara ġib il-tnejn oħra. ċfien bat iġibu jinnna fil-mother-in-law u l-ħabiba mix-xol. Mbat il-ħabiba ġib tnej oħra mill-offiċċju, mbat l-dik terġaġi. L-import il-mod nasab kif naħdmu Malta jalli rridu naraw, nitkellmu. Għanna naqra minn Santo Mazzo. Eżatt, eżatt. Jina, per eżempju, minn dak in-nar li kont kellimt li, kont atlismi, per eżempju, jina għamilt ekkonnat nankawni. Ekka, automatikli jisek, għajt, jara vera, ta' mux. Ma nafx, jisek, eħe, ta' Santo Mazzo naħseb ta' qabbel ħafna mal-karattru ta'na li tara u tħoss u tmissu. Eżattament, rridu esperienza first hand. Jena għaj sabiħ, għaxanka jena nħossa faċli biex meta jiġi xa tkellimni jekk b'kurzita, nuhu pjaċir nitkellmu u nurihom il-labar u nurihom il-materjal, but all right, imma naħseb meta tara fuq il-Hollywood stars biss. Eżatt, dan ġisem nitkellmu labar, xnu telfu tal-spettaturi. Illum nitkellmu dwar il-fillers. X'inhu ma fillers? Mela, fillers huma materjali jisom jelly, biex nispjega x'inhu, li jiġi ġo siringi, jiġifieri sfortunatament irridu nużaw il-labar. U dan jintuża biex litteralment jimla t-tikmix il-font. Il-font. It-tikmix il-font u areas oħra tal-ġisem, aw tal-wiċċ insomma. Hemm pereżempju x-xuftejn, cheeks, jimla filler. Literalment jisu polyfiller minn taħt. M'għandux x'jaqsam ma li tkellimna mal-botox, jiġifieri ħaġa kompletament differenti. Le, laqas xejn. It-tnejn li huma jintużaw qed naraw bħalissa. Biex it-tnejn li huma jintużaw biex ineħħi tikmix, però il-botulinum toxin jintuża biex jirrelaxja l-masel ħal it-tikmixa ma tibqax tidher meta inti tagħmel espressjoni jew biżmien ferja fejn isiru espressjonijiet. Din tintuża ferja li l-espressjoni ma tix tibdilha, ma tix twaqqafha, pereżempju madwar il-ħal kif qed naraw. Il-ħal jintuża għal ħafna affarijiet, I mean nitkellmu, nieklu, inbusu xi kultant. Ma rridux nieqfu nagħmlu dawk il-movimenti, allura ma nistgħux nużaw xi ħaġa li tirrilaxja l-masel, irridu inneħħu t-tikmixa billi nimlewa. Bil-filler, sewa. U l-mod kif nispjegalhom in-nies, pereżempju, jekk kif tgħid, jekk taqbad tagħmel idej kek u din hija tikmixa magnified, sewa. Aħna ndaħlu xi ħaġa minn taħt u jisna nollluha. Timbutta l fuq. Timbutta l fuq. Għasamel b'dan il-ġeli, whatever. Eżatt. Għatimbot. Eżattament. L-iktar forsi l-innis jafu bih b'mod komuni u għameta nimlew x-xuftejn. Issa sfortunatament. Eżatt. Hemm ħafna nies ħafna film stars jagħmlu xuftejhom daqshekk, speċjalment ħafna nies Taljani pereżempju li jkunu fuq forsi kważi saret trend da' żmien, imma ħafna nies li jgħidu li ma rridux hekk għax ma rridux nidher jisni don il-dak ġuftejja jippoppa tal-barra. Tiġi tidher li ovvjament xi ħaġa falza. Falza. I mean ara. Nisa iktar avvantati fl-età, ħafna drabi jitilfu ħafna mill-volum tax-xoffa li jiġisu lajn, li jiġu għandi ikunu proud bix-xoffa naturali li kellhom qabel u jgħidu li issa meta nħares fil-meras qas naraf il-wiċċi sewwa. U allura nimlewhom b'mod naturali, litteralment jisek again iddower lura naqra żmien. Jiġi li jiġu nies tfajli tiżar, per eżempju, anka rġiel, insomma, li jkunu jridu jkabruhom kemm u nifhimhom xi kultant, però kemm il-darba fix-xuftejn ngħidulhom aħjar ma tagħmel xejn, għax tant ikolhom xuftejhom żbieħ. U din taħdem fuq ix-xoffa ta' fuq, fuq tisfel, fuq tnejn. Tista' tagħmel fejn trid, kwalunkwe erja tal-ġisem. Litteralment qed iżid il-volum jekk jiġifieri dan il-lajn ta' hawnhekk ikun sar hekk. Ma nafx kif kienx tajba. U rridu nimlew billi niċċattjaw.
nissa namlu hemmek, jekk għandek tlift il-volum, for example, fit cheeks, jew in-natura ma tagħtekx cheeks kbar, nistgħu nżidu hemmek, nistgħu inneħħu dawn il-lines ta' hawnhekk, ngħidulhom marionette lines dawn. Nistgħu inneħħu l-smile lines li jiġu biż-żmien hawnhekk ikollok jisek tliet sinjali. Jiġifieri għal kull line li titneħħi tittieħu injection. Tittieħu injection, issa però madwar il-ħal huwa faċli ħafna li nanestetizzawh. Again, irridu nagħtu tingiża. Ma' waħda almenu b'aħ. Eżatt, mbagħad ma jħossu xejn, u vera jiġifieri, I mean xi kultant tħoss jisu xi ħadd missek b'differ. Imma m'inti se tħoss il-labra u jiena nħossni komda ħafna fuq ix-xuftejn naħdem meta jkunu kompletament immewtin. U vera jasra vera jibżgħu sakemm jitilgħu fuq il-couch hekk. Mbagħad jibdew jgħidu alright u jkun hemm xi tlieta s-sort jiġu jagħmluha tliet tiħbieb jew hekk. It-tieni waħda mbagħad titla' ħafna iktar kuntenta. L-ewwel waħda tkun fil-ġini. L-ewwel waħda raqnieża. Kemm huwa? Skużani, kemm huwa proċess li jdum biex tagħmlu u jdum mela. Jdum skont kemm għandek bżonn, ovvjament skont kemm tuża volum. Kollox hekk. I mean hemm min għandu bżonn ftit, allura tuħu 5 minutes, hemm min għandu bżonn naqra iktar ma mhux iktar minn nofs sija. I mean again, mhix xi ħaġa li ddum. Id-dum ukoll skont il-prodott da' żmien hawn ħafna fillers. Ħafna. Lista daqshekk, litteralment. Skont it-tikness. Mhux ditti biss, ditti kimiċi jew kif nagħmel tipi ta' ġelli differenti. U anka it-tikness, pereżempju, fix-xofa tiġi ħaġa soft ħafna. Meta tħossa tiġisa vera soft. Jiena fiċ-cheeks forsi tiflaħ tkun naqra iktar tik, jisna tnejdu bejn ġeli li natu li l-morda li nama fil-fridge, u forsi kważi plastisin. Għattifem, mu miex għaffariet ipsin. Anku, ġifiri, jek inti ħatamilli għawnek bil-dan il-ġeli jisu plastisin. Jek kemisni xaħat ħajkolli bom pjatura ta' ġeli plastisin. Jek, le, aħna Tħossu xi kultant, però mhux ħatħoss xi ħaġa qibsa jew xi ħaġa falza. Pereżempju fuq iċ-cheeks nimmessaġġjawh, inti meta tagħmel hekk tħoss l-għadma sew. Li jiġi qisek extension tal-għadma sew to say imma mhuwiex tik daqs l-għadma laqqas. Meta timla rinkles ma tħoss xejn. Jiena nħossu. Ma jibqa' jidher xejn. Le, minn barra ma jalla ħares. Nippruvaw minn kollox biex litteralment kif edna anka fuq treatment oħra. Dak li jkun ħajħares lejk u jgħid illa hemm xi ħaġa sabiħa tidher ħajr ma mhux ħajgħid għamilt hekk, tifhem? Le. U ovvjament dik li ktarx importanti li nimmessaġġjaw biex jiġi kemm jista' jkun soft u smooth u jikkompli mal-konturs tal-ġisem. Jiena dejjem ngħidilhom in-nies, aħna ħa nippruvaw nimpruvjaw naqra fuq li għandek, mhux ħanibdluk. Allura, pereżempju, jekk inti kif naqbad ngħid, jekk għandek cheek squad, mhux nagħmluhom tondi, imma ħanagħmluhom naqri kbar. Għax ġieli ġibu li kif qed qabel ritratt jgħidu li nirridhom bħal ta' din. Ara, pereżempju, bħalissa qed naraw xuftejn enhanzjati. Tifhem? Xorta naturali, ma naħsibx li jidru esaġerati. Għandhom look kisba ovvjament. Eżattament. Ġifieri dan huwa bit-trattament wieħed qed ngħidu. Kemm idhom saqsejtni, skont il-prodott again. Jiena sort ngħidlhom idhom from 8 to 18 months dak li ngħidulu hyaluronic acid l-iktar wieħed komuni, l-iktar wieħed prodott naturali l-inqas wieħed li jisu jagħmel problemi. Mbagħad hemm affarijiet oħra li jdumu iktar. Is-solt u ma tantx inħobb nirrakkomandhom bħala l-ewwel treatment għax anke dak li jkun irid jisu jidrab dak li jkun għamel, jkun kuntent. U mbagħad jagħmel xi ħaġa li ddum pereżempju tliet snin. Daw il-lines ta' madwar il-ħal. Dawk il-lines eżatt, milli mnieħer sal-ħal, ngħidulhom nasolabial lines. Dawk naħseb l-iktar komuni meta tiġi għal anti-aging, ara anka din ara. U jsiru fil-forehead biex niftehmu da' fl-upper face, kif konna fl-ewwel darba li tkellimna, nippreferu nagħmlu l-botulinum toxin l-ewwel, ħalli nirrelaxjaw il-muscle, u mbagħad jekk ikun għad fadal ftit dept xi line ma marx, u mbagħad nagħmlu kemm minnu. Imma waħdu mhuwiex rakkomandabbli għax tant inċaqalqu wiċċna nitqisek taħliq malajr. Isek peress li inti dawk il-lines iġibhom meta
tagħmel il-moviment, inkollu qisek tal-prodott qed tafġu xorta, allura xorta joħorġ il-lajn. Jekk inti semmejt li qabel bil-ħalq titkellem tikol u anke edbus. Jekk ikollok xi ħaġa jekk tkun edbus ħatħoss id-differenza. Issa. Lele, jiena ta' dan m'għandix esperjenza. Però lele, ma naħsibx. Jiena kif narhom in-nies tant jiġu konfidenti wara. Li naħseb jibdew busu aħjar. Tissuġġerixxi li dan ikun trattament moti minnant ir-raġel lill-mara pereżempju bħala rigal. Naqra naħra doġġi dil-mara. Naħseb milli nara l-ewwel jiġu n-nisa. U jsaqsu jaraw x'inhu jaraw kemm hu mbagħad meta jiġu għat-treatment iġibu r-raġel u jħallasu. Bħala support finanzjarju. Jew inkella jaħbuh minn għandu, ma insomma. Lele. Ma nafx, ma nimmaġinax naħseb raġel jivvinta u naħseb il-mara tiegħu ma tax tieħu pjaċir. Naħseb tuħadha bħala insult. Eżatt, imma kemm il-darba pereżempju jiġu għal-voucher imma nkunu diġà nafu għam in-nisa. Għandi l-mara tiġi għaw u tittamen xi ħaġa. Il-trattament la darba sar. Huwa immedjat, jiġifieri mal-ewwel ħasarah? Mela, l-unika problemi li s-soltu ngħidulhom li jista' jkollhom, ovvjament huma xi tbenġila u naqa' nefħa. Tbenġila tbenġila normali, tbenġila li tmur. Mhijiex ħaġa li ħadd tagħmel jumejn qabel il-miliet għax inkella tispiċċa toqgħod ġewwa volja tista' tattiha bil-foundation. In-nefħa fejn tkun tajt il-ġewwa. Minħabba l-labra eżatt. In-nefħa għall-ewwel ġurnata tnejn actually jidru ikbar, per eżempju xuftejn, jidru ikbar mill-li ħajkunu. Allura ngħidilhom 1000 darba. Please stenna jumejn qabel ma tiġġa tassessja riżultat. Għax jibżgħu, speċjalment meta ma jridhomx kbar, ngħidilhom please stenna għax ovvjament xi naqa' nefħa ħajkun hemm. Imma mbagħad mal-ewwel jidher ma tistenna xejn. Jiġri huwa wkoll trattament li anka bħala tul idum għax jekk inti qed tgħid li bejn 8 u 18 months. Jien ngħid minn 8 sa 18 hemm differenza kbira. Imma ġieli anke ġew wara sentej u għadu ma marx pereżempju fix-xoffa. Ngħidulhom le għax jiġu jgħidu li għandi bżonnu, ngħidulhom le għadu tajjeb mhux se nerġgħu nżidu għalissa, but imma jiddependi fuq il-persuna. Ma dak li deep lines, allura normalment minn età iktar kbira, iktar avvanzata, jew għall-wrinkles, again, no, I mean, hemm min għandu 30 u ma joġbux ċertu lajn, hemm min għandu 60 mbirik għall kull ma jkollhom dawk il-linji l-fini, fini, fini, fini. Dawk bil-bit fillers tradizzjonali li qed nitkellem fuqhom illum ma tistax tagħmilhom, għax inkella jiġi superfiċjali wisq il-materjal. Hemm affarijiet oħra nitkellem fuqhom il-qudiem li tista' tagħmel għall-linji l-fini. Sewwa. Imma dan speċifikament biex timla against kont il-volum, jiġifieri se jkollok lajn żgħir, lajn kbir, lajn font, lajn mhux daqshekk font, imma mhux superfiċjali. Mhux dawk li ngħidilhom fine lines. U x'jista' jmur ħażin għax? X'inhi għax ħaġa li kulħadd jaqgħu ma mhux jinnaf. L-iktar ħaġa li naħseb nitqu jiena mal-klijenti li wara nagħmilhom il-loppju. Il-loppju qisu tad-dentist, imma mhux ġol l-ħanek, ġol l-ġilda. Sewa. Imma meta tmur għat id-dentist inti toħroġ b'xoftejk daqshekk waħedhom. U ġieli mdendlina jnaħa waħda, ma nafx għax esperjenzajta. U jaħsbu malli nurjom il-mera u jibda jġridu l-effett li buċċom jibda jċaqla. Jaħsbu li għamiltilhom li ċaqlaqtilhom buċċom. Allura ngħidilhom please, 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 again, relax, għamil sejgħu nofs, tixrob xejn jaħraq u ma tmorħarx fil-mera għadha fil-ħodu. Li jista' jiġri li forsi dak li jkun jinnota kif qed nanka f'programmi oħra li forsi wiċċu oriġinarment ma kienx simmetriku għax taħat mawu. U jara forsi li naħa minnhom ġiet isbaħ mill-oħra jew iktar shallow mill-oħra iktar. Allura li nagħmlu sortu nżommu jisu 10% mill-prodott ta' dak li jkun il-label jgħid u dejjem inġibhom lura wara ġimgħa għall-follow-up u nirranġaw. Allura jisu nserraħ moħħ kulħadd b'hekk. Ħafna drabi jiġi tajjeb, ovvjament, allura jċemplu li jgħidu li I'm very, very happy u niddejja jiena għax inkun irrid naraħ ir-riżultat tas-sabi. Hawn min ikollu wkoll ċertu problemi, ġifier aħna qegħdin nitkellmu dwar il-vanità.
Però din hija wkoll proċedura li tista' tgħin il-mini kollu forsi ċertu affarijiet l-ebdej u forsi tip ta' scarring jew hekk. Eżattament. Jintuża ħafna filler, però qed ngħidu volum ikbar u anke smajt li Franza jagħmluh l-isptar bħala parti mill-NHS. Nies li jkollhom xi marda, per eżempju cancer, u jitilfu ħafna mill-volum ta' wiċċhom, jiġu bil-Malta jgħidlhom għadma u ġilda. U anke ibda mix-xuftejn il-wiċċ jiddendar, jitlef il-volum sewwa. Jintuża biex iġib lura ftit minn dawk il-features u daw in-nies itihom boost kbir u għax forsi thank God ikunu fiqu jew marru ħafna l-aħjar u l-ħajja tkun ġiet lura normali. Ma xi kultant meta titlef ċertu volum ma ġibux lura. Huma jintużaw ħafna lek u hemmhekk jintużaw anke volum ikbar, jisek skultura terġa' tibni il-laħam literalment li tkun tibni. Impressjoni ruħi meta nisma' dan l-affarijiet ġona, ħadd piċir immens għal darb'oħra napprezza ħafna din il-partina xi ħaġa affaxxinanti la darba xi ħaġa ma tkunx taf dwarha, dan is-suġġett għadu naqra vaga li hija, no piċir insir naf dwaru. Unu biex li anka nkun nista' naqsam l-esperjenza ta' ġewena magħkom.